Fl-aħħar analiżi tiegħu tal-ekonomija Maltija, il-Bank Ċentrali ta' Malta ippubblika t-tbassir ekonomiku u konferma li r-ritmu tal-attività ekonomika f'Malta kompla jiżdied matul din is-sena. L-ekonomisti tal-Bank Ċentrali ta' Malta qed ibassru li t-tkabbir ekonomiku matul it-3 snin li ġejjin mistenni li jibqa' b'saħħtu. Jgħidu li dan it-tbassir juri reviżjoni il fuq fit-tkabbir meta mqabbel ma' tbassir li sar minħabba tkabbir aktar b'saħħtu fil-konsum privat u fl-esportazzjoni. Ir-rapport juri li t-tkabbir fis-snin li ġejjin se jiġi sostnut minn fatturi ta' domanda u provvista. Mod partikolari l-impatt kontinwu ta' riformi fl-enerġija, proġetti ġodda ta' investiment, żieda fil-partiċipazzjoni fis-suq tax-xogħol u esportazzjoni qawwija ta' servizzi li huma l-istimoli ewlenin li jsostnu t-tkabbir ekonomiku. Il-Bank Ċentrali żied jgħid li minħabba tkabbir ekonomiku maġġel, is-suq tax-xogħol mistenni jibqa' f'livelli stretti bir-razza tal-qatt tkompli tinżel għal 4.1% fl-2017. Għalli ir-razz tal-qatt mistennija li tiżdied xi ftit kif jimmodera r-ritmu tal-attività. Iżda mistennija tibqa' baxxa minn perspettiva storika matul it-3 snin li ġejjin. Dwar il-finanzi pubbliċi l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali ta' Malta qalu fit-3 snin li ġejjin il-Gvern se jibqa' jkollu surplus fil-finanzi pubbliċi tiegħu waqt li l-proporzjon tad-dejn mal-prodott domestiku gross mistenni li jinżel għal ftit aktar minn 45%.